Żvelata l-ewwel darba li qabel il-votazzjoni tal-ġimgħa dwar il-mozzjoni fuq it-trasport pubbliku, id-deputat nazzjonalista Franco De Bono kellu laqgħa mal-eks Prim Ministru u kap nazzjonalista Edi Fenekadami. Din il-laqgħa kienet ikkonfermata kemm minn De Bono kif ukoll minn Fenekadami. Oriġinarjament waqt il-programm Disset fuq il-PBS, Franco De Bono ma rridx jidħol f'dettalji dwar din il-laqgħa. Iżda meta ħass li Edi Fenekadami għamel kummenti mhux ġusti dwaru fuq mezzi tax-xandir oħra, Franco De Bono iddeċida li jitkellem dwar din il-laqgħa biex fi kliemu jagħti l-istampa sieħa. De Bono żvela li meta ltaqgħu Fenekadami qallu li meta sar jaf bir-riforma fit-trasport pubbliku huwa kien ċempel lill-Ministru Ostingat u qallu li t-tibdil ma kienx ser jaħdem. Fenekadami qal lil Franco De Bono li huwa mill-bidunet kien wissa lill-Ostingat li r-riforma kienet ser tirriżulta f'taħwida sieħa. Intant fil-programm Disset tas-Sibt filgħaxija, id-deputat nazzjonalista Franco De Bono qal li Ostingat messu reżenja qabel ma kienet ippreżentata il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Li kont jien kont nirreżenja qabel ġiet preżentata l-mozzjoni. Li kont jien. Dwar ir-reazzjoni ta' sodisfazzjon li kellu Ostingat wara l-vot parlamentari bil-partitarji tiegħu jappoġġjaw fil-Belt Valletta, Franco De Bono ikkummenta b'dan il-mod. Jiena mhux ħanet sodisfatt meta kelli vot fil-Parlament għadda bil-vot tal-Speaker, għaddej sodisfatt. Anke għalfini ta' sensittività lejn il-poplu. Fej kellek inti il-poplu qed jgħidlek isma' qed imbagħti, eċetera, eċetera, l-mozzjoni ġiet preżentata u b'dal mod. Iktar noqgħod attentum biex kumenti ngħaddi. Id-deputat nazzjonalista temm jgħid li ħadd m'għandu jikkundannaħ li ma mexiex mar-rakkomandazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li jivvota kontra l-mozzjoni. Wara kollox, fil-liġi tad-divorzju, Lorenz Gonzi ivvota kontra r-rieda tal-poplu. Rakkomandazzjoni kienet. Rakkomandazzjoni. U spjegajt il-Prim Ministru fil-vot tad-divorzju meta kellek referendum tad-divorzju illi għadda lill-poplu qal isma' jien irid jidħol id-divorzju. Prim Ministru minħabba l-kuxjenza għax ivvota fuq il-kuxjenza vvota kontra r-rieda tal-poplu.